L-ħodżwa tajba li kulħadd sina Patri Andrew Gallia tal-Franġiskani Konventwali bħalissa qiegħed il-Qawra u bħala ministeri kelli diversi ministeri fl-iskejjel, familji u wkoll dal-aħħar 3 snin qed inservi bħala kappillan tal-parroċċja tal-Qawra Buġibba. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Inti s-silem tagħna mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-ħaruf tal-għid tagħna, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna, jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitol. O Alla, int li saħibt il-poplu tiegħek fil-fidwa li tajtu, għamel li nifirħu dejjem bil-qawmin tal-mulej mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien dawk li marru ma' Pawlu waslu sa' Ateni. Imbagħad reġgħu lura bl-ordni għal Sila u Timotju biex imorru ħdeħ mill-aktar fis. Imbagħad Pawlu wieqaf nofs l-Areopagu qabad jitkellem. Irġiel ta' Ateni, qiegħed nara li intom f'kollox nies mill-aktar reliġjużi. Jien għaddej u nħares lejn iġbijat qaddisa tal-qima tagħkom, sibtu koll altar b'din il-kitba fuqu. Lill-Alla mhux magħruf. Għalhekk dak li intom tqimuh bla ma tarfuh, inħabbarulkom jien. Alla li għamel id-dinja u kull ma fiha u li hu sit is-sema u l-art ma joqgħodx f'tempji maħduma bl-idejn, anqas ma jqimuh b'offerti minn idejn il-bniedem bħalli kieku kienet tonqsu xi ħaġa u li jagħti lil kulħadd il-ħajja u n-nifs u kollox. Minn bniedem wieħed għamel il-ġens kollu tal-bnedmin biex jagħmlu fuq wiċċ l-art kollha u qasmilhom bil-qies iż-żminijiet u t-truf tal-art fejn għandhom jagħmlu. U dan għamlu biex huma jfittxu lill-Alla u forsi jħossuh b'idejhom u jsibuh u tassew u mhuwiex il-bogħod minn kull wieħed minna. Aħna fih ngħixu, nitħarku u aħna. U kif qalu xi wħud mill-poeti tagħkom, aħna tassew nisel tiegħu. Mela la darba aħna nisel ta' Alla, m'għandniex naħsbu li hu jixbaħ lid-deheb jew lill-fidda jew lill-ħaġar, qisu ġbija ġejja minn senet u moħħ il-bniedem. Alla laqajneh sakemm il-bnedmin kienu għadhom ma jafux. Issa arrafaw li kulħadd għandu jindem u fejnu, għax hu għażel jum li fih għandu jagħmel ħaq ġust mid-dinja permezz ta' bniedem li ħattru. U dan kollu ta' prova quddiem kulħadd billi lilu qajmu mill-imwiet. Malli semgħu kliemu fuq il-qawmien mill-imwiet, xi wħud minnhom bdew jitqu. Iżda oħrajn qalu: nerġgħu nisimgħuk fuq dan darb'oħra. Hekk Pawlu ħareġ minn ġo nofshom, imma xi wħud issieħbu miegħu u għemnu. Fost dawn kien hemm ukoll Dionisju l-Areopagita u waħda mara jisimha Damari u oħrajn magħhom. Wara dan, Pawlu ħalla Ateni u mar Korintu. Il-kelma tal-mulej. Ismewietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ismewietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Faħru l-mulej fis-smewiet, faħruh fl-ola smewiet, faħruh anġli tiegħu kollha, faħruh eżerċiti tiegħu kollha. Flimkien
is-semawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Is-silaten tal-art u l-ġnus kollha, il-gbarat u l-imħalfin kollha tal-art, iż-żgħażagħ u xbejbiet ukoll, ix-xjuħ flimkien mat-tfal, ħajfaħru isem il-mulej. Flimkien is-semawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Għax ismu waħdu fl-oli, sebħu l-fuq mill-art u s-sema, u olla l-qawwa tal-poplu tiegħu, dan u t-tifħir għal-ħbiebu kollha, għall-uliet Iżrael il-poplu għażiż tiegħu. Flimkien is-semawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Jien nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: baqali ħafna ħwejjeġ ngħidilkom, imma issa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità, iwassalkom għall-verità kollha. Għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu, imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. U jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu l-Missier huwa tiegħi, għalhekk għedt illi jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bħalissa il-Knisja permessa dawn il-qari tippreparana għal festa solenità ta' Pentekoste, allura nindunaw li ħafna mill-qari li jiġi mħabbar lilna jitratta dwar l-Ispirtu s-Santu li Ġesu jsejjaħlu id-difensur, li Ġesu jsejjaħlu l-Ispirtu tal-verità. U Ġesu jgħid li l-Ispirtu ta' Alla dan id-difensur jtiwassalna l-verità sħiħa illi għalissa ma tifilħux għalija. Din il-verità li Alla huwa imħabba infinita. Din il-verità illi Alla se jafdak bil-Vanġelu u ser iħobbok anka jekk inti ser tiġħdu jew titradih. Ma ninsewx li dan il-Vanġelu qiegħed fil-kuntest tal-aħħar ċena. Dan id-diskors twil ta' Ġesu sabiħ, profond, xi kultant anke naqa' diffiċli. Imma Ġesu jgħidu fl-aħħar ċena. F'mument fejn kien se jkun hemm tradiment u ċaħda. F'mument fejn faċli li dawn id-dixxipli ta' Ġesu l-Apostli kienu ser jitilfu l-fiduċja. Infatti Ġesu jgħid il-koll titfixklu minħabba fija. U allura żgur li dawn l-Apostli ma kinux se jifilħu għal fatt illi il-mulej ser jibqa' jħobbhom. Għax aħna fina, b'mod naturali, xi niżbaljaw inħossu kundanna fina, dispjaċir. Jew almenu jekk xi ħadd jaħfrinna ma nħossux illi jista' jerġa' jafdana. U Ġesu jafda lil dawn l-Apostli bix-xandir tal-Vanġelu. Xi grazzi kbira. Għax Alla ma jħalli il-ħadd nieqes milli jassigurah mill-imħabba tiegħu. Ġesu illi sa mill-eternità kien fih dan il-Missier jiġi moment fejn jsir bniedem u jammar fostna. U fajnejna bħal donnu tidher illi issa kien hemm distanza bejn il-mulej Ġesu u Alla l-Missier. U Alla l-Missier għalmenu għal darbtejn jistqar quddiem kulħadd illi Ġesu
kien liben il-maħbub tiegħu, illi fih kien saf u jsib l-għaxqa tiegħu. Kważi Ġesu kellu bżonn qabel it-tiġrib tiegħu fid-deżert illi jiġi konfermat minn Alla l-Missier bħal liben il-maħbub ta' Alla. Huwa x-Xitan illi għall-kuntrarju l-inna kif għamel ma' Ġesu irid jattakkanna din l-identità ta' nies maħbuba. Huwa x-Xitan illi jipprova dejjem iġġenna nemmnu illi aħna mhux vera u liet maħbuba. Innutaw ma' Ġesu x'jagħmel. Jattakkah fuq l-identità tiegħu meta jkun fid-deżert jekk inti bin Alla. Se jekk inti bin Alla ħajħallikaw mejjeb bil-ġuħ, se jħallikaw mingħajr xejn. Dan x'missieru? U nutaw li meta jgħaddi żmien fuq is-salib Ġesu jerġa' jiġi jittentat fuq l-identità tiegħu ta' maħbub. Jekk huwa bin Alla ħajsalva lilu innifsu u lienna. U tinnutaw illi xi ħadd pagan illi kif jara l-Ġesu jmut jgħid tassew dan kien bin Alla. Mhux għax salva lilu nnifsu, mhux għax niżel minn hemm u salva lill-oħrajn, imma x'kien f'intimità mar-rieda tal-Missier. Allora nitolbuh il-Mulej jagħtina din il-grazzja illi jiġri x'jiġri fil-ħajja tagħna, problemi minn barra, diffikultajiet minn ġewwa, żbalji tagħna, din l-identità ta' welied maħbuba ma tiġi mittifsa qatt. U anke fil-ġudizzju li nagħmlu fuq l-oħrajn li ħafna drabi f'moħħna u f'qalbna m'għandhomx dritt tal-imħabba ta' Alla. Forsi għax żbaljaw, forsi għax weġġaw lilna. Imma bl-istess imħabba li Alla ħabb il-Ġesu Kristu, bl-istess imħabba li Alla jħobb lili, hija l-istess imħabba li jrid ixerred anka fuq min żbalja jew fuq min ma jogħġobniex. Jkun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem kun infaħħar. Nitolbu lill-Missier ta' Sidna Ġesu Kristu biex jibatilna l-Ispiritu Difensur. Ħalli jibqa' dejjem magħna u jgħammar fina. Ngħidulu għalhekk, ibgħat l-Ispiritu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Għat-teoloġi u dawk li waslu l-kelma f'ambjenti akademiċi biex jifhmu l-missjoni tagħhom jaqduha f'isem il-komunità tal-Knisja li x-xandar mhux l-erf astrat imma l-persuna ħajja ta' Ġesu. Nitolbu. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Għal-mexxejja politiċi biex iħallu l-proġetti tagħhom jiġu mdawlin mill-ġid komuni tal-umanità u jaħdmu għall-verità li tinsab fik Mulej, il-ħallieq ta' kollox. Nitolbu. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Għal-ħutna li jinsabu fl-iżball u jaħsbu li raġuni umana se ssolvi l-problemi kollha tal-ħajja. Nitolbu. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Għalina biex il-kelma tiegħek li nisimgħu kuljum twassalna l-verità sħiħa ta' Kristu li jmexxi l-azzjonijiet tagħna. Nitolbu. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Kull wieħed waħda minna fi skiet ta' qalbu jpoġġi quddiem il-Mulej ix-xewqat l-iktar profondi li hemm fil-qalb tiegħu. Missier Qaddis atina d-don tal-verità ta' ibnek Ġesu li tingħata l min jgħix bil-fiduċja u l-ħelsien tal-Ispirtu li jammar f'dawk li jħobbuk bi Kristu sina. Amen.
Jitolbu ħuti bil-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jirqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu, interessaqtna lejk u tajtna sem min natura tiegħek Alla wieħed u loli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inta raftna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda affer akbar inxandruha f'dan iż-żmien illi fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu ered il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew inti mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġarat il-ħajr. Sal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej jinxandru fil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra li xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu, għazzi lilna wkoll il-wirds tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bħala wlied tal-istess missier, ejjew nitolbu dik it-talba li għallimna ibnu il-Maħbub.
missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Affrinna d-nubietna, bħalma naffru l-minuħati għalina. Daħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tsiva u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miċja, is-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti rid fiha, int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, atina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Kien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma tisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bitsieba mal-poplu tiegħek mulej, kif għarraftu l-misteri tas-sema, hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timliħ b'ħajja ġdida bi Kristu sina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta.
Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. L-isem tal-Missir, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana isma tal-tana ħel-sejna u jqaf magħna. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma tal-tana. Ġesu li twieled għalina u li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-dubietna, eħlisna minn nar tal-infern. U ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-glorja, meta sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-semawiet jitqadas ismek tiġi saltnatek. Ikun dak li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfridna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna għalik isma tal-tana. Ġesu li twieled għalina rid tkun l-Iben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi affrina d-dubietna, ħlisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru minn tal-glorja meta ssidna Ġesu Kristu tala s-sema.
Missirna li inti fis-smawiet jitqades ismek tiġi saltnatek. Ikun dak li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna li kisma tal-tana. Ġesu li tulet għalina li tikun liben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħek jaffrinna d-nubietna. Ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-ruħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bak l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet, jitqades ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek,
Imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija, bi grazzi mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna għalik isma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, ħelisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-glorja, meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missirna li inti fis-semawijiet jitqades ismek tiġi saltnatek. Ikun dak li trid int kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik isma tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-glorja, meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-semawijiet jitqades ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
Ibrika inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silma lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Ibrika inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silma lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Ibrika inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silma lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Ibrika inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silma lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Ibrika inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silma lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Ibrika inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silma lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Ibrika inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Silma lik Sultana, on tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Silma lik lilek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li tqeva lilek nitniedu. Aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lina dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħniena u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqades ismek, tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-dubietna palma naħfru minnu ħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Silma lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Ibrika inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiva. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bieb tas-sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina.
Sultana tal-Anġli, Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki, Itlob għalina. Sultana tal-Profeti, Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa Om Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijek muli Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħsina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċa tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja l-ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħalejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għattina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Illi tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu.
Imbierek għal-qalb imqazza tiegħu. Imbierek id-demm mażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbierek għal-kbir Alla Marija Santissima. Imbierek għal-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbierek San Ġusepp Parus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.